Iċ-Ċina u l-Unjoni Ewropea ffirmaw ftehim ta' sħubija dwar it-teknoloġija 5G, teknoloġija deskritta bħala l-mezz ta' komunikazzjoni ta' għada. Meta kien iffirmat il-ftehim intqal li ż-żewġ partijiet huma impenjati li jirreċiprokaw il-kollaborazzjoni bejniethom u ddeskrivuh bħala wieħed importanti ħafna. Il-Kummissarju Ewropew responsabbli mill-komunikazzjoni Gunther Oettinger qal li l-5G se jkun il-bażi tal-ekonomija diġitali u s-soċjetajiet madwar id-dinja u għalhekk l-Unjoni Ewropea temmen li għandu jkun hemm kunsens u kooperazzjoni globali dwar is-suġġett. Bil-firma maċ-Ċina l-Unjoni Ewropea ngħadet mal-iktar sieħeb importanti fl-Asja f'ġirja globali biex il-5G jsir realtà sas-sena 2020, żied il-Kummissarju Ewropew. Fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea qed tinvesti ma' 700 miljun euro bilan li tappoġġja programmi ta' riċerka u innovazzjoni brabta mal-5G. Bħalissa f'Beijing qed jittella dialogu importanti dwar l-ekonomija u l-kummerċ u matulu huwa mistenni li joħorġu iktar aħbarijiet dwar kooperazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u ċ-Ċina. Fl-aħħar xhur kien pajjiżna li ffirma ftehim ma' sieħeb Ċiniż brabta mal-istess teknoloġija. Il-Memorandum of Understanding li kien iffirmat bejn Malta u l-kumpanija Huawei se jwassal biex jintlaħqu għanijiet ta' ICT għal pajjiżna kif ukoll pajjiżna jintuża lit-testjar tas-sistema ta' konnettività 5G.